Kif wara s-survey tal-Malta Today, anke l-isħarriġ tat-torċa juri xejriet inkoraġġanti għal Partit Nazzjonalista. Bil-kap Bernard Grech ikompli jżid fl-appoġġ. Mill-aħħar sħarriġ illi sar f'Ottubru mit-torċa, il-kap tal-Partit Nazzjonalista żied 9% fil-fiduċja illi jgawdi fost in-nies. Din iż-żieda hija waħda rekord. Skont ir-riċerka ppreżentata minn Vincent Marmara, f'sena waħda Robert Abela niżel aktar minn 20 punt perċentwal. Dan juri li l-fiduċja tan-nies f'Abela hija inqas minn dik li kien jirreġistra l-eks Prim Ministru Joseph Muscat. L-isħarriġ juri li l-Prim Ministru Robert Abela naqqas mill-fiduċja b'0.2%, filwaqt li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech issa jgawdi 33% tal-fiduċja tal-elettorat. Jidher li Bernard Grech qiegħed it-plura jirkupra mod ta' voti li huma l-korvu tal-Partit Nazzjonalista. Dan kollu huwa riżultat tat-tiġdid li kkaratterizza l-ewwel xhur tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, ħidma intensiva li qed tissarraf f'paġna ġdida għal pajjiżna. L-isħarriġ li kien ippubblikat illum jikkonferma xejra pożittiva għall Partit Nazzjonalista, xejra illi anki fl-aħħar survey tal-Malta Today rajnija. Il-kap tal-partit Bernard Grech għamel qabża kbira mis-survey tat-torċa l-aħħar wieħed ta' 9.1 punti perċentwali li huwa żieda rekord għal kap tal-partit u dan jimlilna bil-kuraġġ. Naturalment it-triq għada il-bot għad iridu naħdmu ħafna, però l-verità hija li l-Partit Nazzjonalista u Bernard Grech qabdu rankatura tajba ħafna. Dan ir-riżultat tat-torċa jibni fuq survey ieħor pożittiv li kienet ħarġet il-Gazzetta Malta Today, fejn fost oħrajn irriżulta li l-Partit Nazzjonalista qed jirbaħ l-appoġġ fost il-votanti żgħażagħ, fejn 32% tal-votanti bejn is-16 u l-35 sena għażlu lill-Partit Nazzjonalista, filwaqt li 29.6% qalu li appoġġjaw lill-Partit Laburista. Bħalissa t-tiġdid fil-Partit Nazzjonalista għaddej kemm internament fih dan l-istrutturi tal-partit, kif ukoll bl-approvazzjoni ta' kandidati għall-elezzjoni ġenerali. Dan apparti laqat ma' bosta korpi kostitwiti u laqat mill-qrib man nies fuq livell lokali. Anke l-Grupp Parlamentari Nazzjonalista huwa fundamentali għal dan it-tiġdid u kien għalhekk li ftit tal-jiem ilu Bernard Grech wettaq rixafil fih dan il-grupp sabiex il-Partit Nazzjonalista iwettaq il-viżjoni tiegħu dik li joffri paġna ġdida għal pajjiżna.